Ma' servizz tal-ferri mill-Belt Valletta u ta' Sliema u l-Kottonera u viċi versa, issa se jingħaqad dak għal Poġibba sas-sajf li ġej. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet f'kumment ma' News feluq is-sena minn meta dan is-servizz beda jingħata b'xejn għal dawk li għandhom it-tal-linja kard. Jirriżulta li x-xogħlijiet fuq dan il-breakwater jinsabu lejn tmiemhom biex jibda jopera s-servizz f'din il-lokalità fit-tramuntana tal-pajjiż. Wara li rajna 30% żieda tan-nies li qed jużaw dan is-servizz fil-port, sajf li ġej se nkunu qegħdin ukoll inniedu s-servizz lejn Poġibba. Ovvjament diskussjonijiet għaddejjin fuq liema rotta aħjar, però li hu żgur Poġibba se tkun waħda mill-postijiet fejn ħankomplu nkabru din in-netwerk. U mhux se nieqfu Poġibba, għax imbagħad se nkomplu wkoll mal-kosta tal-Lvant kollu tal-pajjiż kif konna għadna anke qabel tmiem is-sena meta konna qed nagħmlu konsultazzjoni fuq il-miżuri ta' traffiku li se nkunu qed nieħdu. Min tarif li kiseb One News mindu il-Gvern ħabbar li se jkun jista' jintuża b'xejn f'Jannar tas-sena l-oħra, is-servizz tal-ferries intuża ferm aktar mill-2023 hekk kif kien hemm żieda kważi 400,000 passiġġier jew żieda ta' 30%. Iċ-ċifri ifissru li b'kollox użaw dan is-servizz aktar minn 1,600,000 passiġġier f'perjodu ta' sena. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li l-aktar servizz użat kien dak bejn ta' Sliema u l-Belt Valletta li fl-2024 ra aktar minn 940,000 passiġġier meta mqabbel ma' sena qabel in-numru tal-passiġġieri żdied b'aktar minn 212,000. Dan filwaqt li s-servizz bejn Bormla u l-Kapitali is-sena l-oħra użaw aktar minn 700,000 meta mqabbel ma' sena qabel kien hemm żieda ta' aktar minn 176,000 passiġġier fuq din ir-rotta. Tkellimna mad-Direttur ta' Transport Malta, Konrad Muscat, dwar kif din l-awtorità qed tara li ssaħħaħ is-servizzi offruti. Kull destinazzjoni, kull rotta ġdida li tiġi studjata jew tiġi konsidrata jrid ikun hemm ukoll konnessjonijiet fejn wieħed meta jinżel minn ġol jsib konnessjonijiet ta' karozzi tal-linja jew servizzi oħrajn li dak li aħna nsejħulhom intermodal transport biex inti mhux inżilt u ma sibt xejn imma nżilt u sibt konnessjonijiet li jistgħu jieħduk id-destinazzjoni finali tiegħek.